Fit-Turkija beda ix-xogħol ta' manifattura ta' transformer u żewġ reactors għat-tieni interconnector bejn Malta u Sqalija. Dan it-tagħmir hu essenzjali biex ikun żgurat kontroll effettiv tal-voltaġġ u l-istabilità tal-konnessjoni tal-elettriku. It-transformer u żewġ reactors huma elementi tekniċi importanti ħafna biex tkun żgurata trasmissjoni effiċjenti tal-elettriku bejn Malta u Sqalija. Il-manifattura qed isir fl-impjant speċjalizzat tal-kumpanija Best fit-Turkija skont l-iskeda maqbula tal-proġett. Il-kuntratt tal-manifattura ta' dan it-tagħmir b'valur ta' aktar minn 20 miljun euro minn fondi Ewropej qed jitwettaq mill-kuntrattur AG Installations f'kollaborazzjoni mal-kumpanija Best. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta Ismail D'Amato sostna li Interconnect Malta qed tiżgura li din l-infrastruttura toffri livelli għoljin ta' affidabilità u reżiljenza lin-netwerk nazzjonali. L-implementazzjoni ta' tin interconnector laħaq tragward ieħor hekk kif beda x-xogħol tal-manifattura ta' żewġ reactors u transformer ġewwa Turkija. Proċess li ser idum madwar 3 xhur biex jitlesta. Din l-infrastruttura ser tkun qed tiġi installata kemm fil-Mata kif ukoll f'Ragusa sabiex tikkontrolla l-voltaġġ u żżid l-effiċjenza fit-trasmissjoni tal-enerġija bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli fissret dan it-tragward bħala pass ieħor importanti fil-viżjoni tal-Gvern għas-sigurtà tal-enerġija li se jirdoppja l-kapaċità ta' Malta li tkun marbuta man-netwerk Ewropew. Il-Ministru Dalli spjegat li dan il-proġett se jsaħħaħ is-sigurtà tal-provista u jnaqqas id-dipendenza fuq il-ġenerazzjoni lokali bbażata fuq sorsi tal-enerġija li jniġsu. Irreferit għall-investimenti sostanzjali fl-infrastruttura ta' distribuzzjoni u qalet li l-Gvern kompla jagħti spinta li tkabbir tal-enerġija rinnovabbli. Rimarkat li għaddejja ħidma wkoll fil-ħażna tal-enerġija permezz tal-batteriji filwaqt li kompleta għaddejja l-ħidma fl-iżvilupp tat-tieni interconnector. Il-proġett tat-tieni interconnector jikkonsisti f'konnessjoni ġdida tal-elettriku bejn Malta u Sqalija permezz ta' interconnector taħt il-baħar ta' madwar 245 kV. Btul ta' madwar 122 km b'kapaċità nominali ta' 225 megawatt. Il-proġett b'investiment totali ta' 300 miljun euro huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea u jikkontribwixxi direttament lejn sistema enerġetika aktar reżiljenti, effiċjenti u sostenibbli.